Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għalqet is-sena 2017 b'surplus ta' 6 miljun euro. Fondi li marru għal proġetti ġodda u tal-ogħla livell biex dejjem tkompli titjieb il-kwalità tal-ilma li jasal fi djarna. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Richard Bilocca spjega li tnaqqis fin-nefqa tal-Korporazzjoni fil-proċess kien grazzi għal tibdil fil-mod kif il-Korporazzjoni tipproċessa l-ilma qabel ma dan jasal fil-vitin ta' djar tagħna. 10-20 sen ilu biex nipproduċu 1000 litru konna nużaw 10 kWh dawl, illum għall-istess ammont nużaw 2.8. Jiġifieri jaraw x'titjib, issa dat titjib x'qed isir minnu. Jiġifieri din inkomplu ninvestu biex inkomplu nsaħħu l-capacity tagħna u biex nagħtu servizz aħjar. Is-Sur Bilocca spjega li b'din is-sistema l-ammont ta' ilma li qabel kien jinħela fil-proċess biex jitwassal fid-djar naqas drastikament. Rajna fejn kellna miżuri ta' ħela, fejn eżempju jintilef l-ilma, rajna miżura fejn konna din ngħidina naħlu l-enerġija x'jekk inti llum għandek sistemi li jużaw inqas dawl, tkun kważi qed taħli jekk ma tmurx għalihom u din immorru b'mod aggressiv ħafna intejbu l-effiċenza tagħna. U allura dawn is-6 miljuni fejn qed imorru? Daw il-flus b'mod immedjat qed jerġgħu imorru għand in-nies f'investiment. Ġifieri aħna qegħdin il-ħin kollu nirreġeneraw l-infrastruttura tagħna li hija infrastruttura komplessa u kbira ħafna, mhux biss biex inkunu nistgħu nilqgħu għall-isfidi tal-futur, imma anke biex intejbu l-prodott. Jiġifieri jekk aħna kil-Bambin irid sa sentejn oħra ħajrnexxielna iwasslu kwalità ta' ilma aħjar għand in-nies, il-kwalità tal-ħajja tan-nies ħadd titjieb. Fuq kollox, il-fondi li ġemmet il-Korporazzjoni qed imorru f'proġetti ewlenin madwar il-pajjiż, bħal dak tal-mina li se taqqat lil Pembroke ma taqali biex twassal l-ilma f'kull lokalità tal-pajjiż. Proġett ta' 33 miljun euro li tlestija tiegħu se tkun tfisser li kull dar f'Malta u Għawdex jaslilha ilma b'toma tajba għax-xorb. Is-Sur Bilocca spjega li l-ilma li jasal fid-djar bħalissa diġà huwa sigura x-xorb, iżda ħafna jilmentaw mit-toma. Ħajintuża sistema ta' pajpijiet ġodda. Sistema ta' pajpijiet li ħad ippermettilna li l-ilma pur ta' reverse osmosis ħanħalluh pur sakemm jasal fil-ġibjun. U l-ġebla flok inżida fir-reverse osmosis jiena ħajkun qed joħodha mill-ilma tal-pjan meta nħaltu. Fattur ieħor li jaffettwa ħafna t-toma hija l-imluħa illi hemm fl-ilma tal-pjan. Issa l-ilma tal-pjan illi għandu din l-imluħa ħajkun qed jitħallat ma' ħafna ilma ta' reverse osmosis. U l-imluħa fil-blend finali, ġifri fl-ilma li jasal għand in-nies, ħadd titnaqqas bin-nofs. U di ħadd tagħmel titjib drastiku fit-toma illi ħadd tasal għand in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.